Inselmilkom u nistedinkom għal 124 riflessjoni 3 minuti mal-Patri. Għada tidwi f'widnejna l-aħħar kelma ta' Ġesu fuq is-salib: Missier fidejk jinnerħi ruħi. U minn dak il-ħin waqaskiet fuq l-art, waqaskiet fil-qalb ta' Marija, Om Ġesu, waqaskiet fil-qalb tal-Apostli, waqaskiet kbir fil-qlub ta' dawk illi l-Ġesu imxew warajh u kienu jħobbuh. Waskiet ta' sibtilejt li diġà esperjenzjajna, waskiet imdellel, imdallam, imma skiet illi flimkien ma' Marija jisir skiet ta' tama. Ta' tama fil-qawmin ta' bina Ġesu minn bejn l-imwiet. Ekku, għalek propju fil-Vanġelu tal-Għid jerġa' kważi jidwi f'qalbna dan iskiet imma skiet ta' tama, iskiet li jitrasmetti il-qabar vojt ta' Ġesu. Sabuħ vojt, ġrew għalih Pietru u Ġwanni. U f'dak il-qabar vojt, anzi, fis-skiet ta' dak il-qabar vojt, kull ma jaraw kienu il-faxex illi bijom kienu geżru il-ġisem mejjed ta' Ġesu. Kemm sabiħa l-kelma li jatina l-Evanġelista San Ġwan, probabilment għalih innifsu, u mbagħad daħal id-dixxiplu li kienu ħobb Ġesu, ra u wemmen. Ekku, f'dan il-lejt il-kbir aħna wkoll mistednin nitlu fis-skiet tal-qabar ta' Kristu. Nikkontemplawh vojt, nikkontemplaw dawk il-faxex, is-sinjal tal-fraġilità u d-dufija tal-ġisem u tal-ħajja umana li Ġesu ħalla warajh biex iqum tassew minn bejn l-imwiet. U skiet tagħna jinbidel fajjat ta' ferħ, il-mulej qam tassew, il-mulej verament qam minn bejn l-imwiet. Jalla skiet tal-imwiet li nesperjenzjaw fil-ħajja tagħna. Iskiet tad-dnub, iskiet tal-mart, iskiet tat-toqol, iskiet tad-diffikultajiet, iskiet tal-ansjetajiet tagħna, iskiet tal-biżat tagħna. Jew nitolbu l-mulej rebbieħ fuq il-mewt biex irebbaħna fl-imkien miegħu. Ħalli kull skiet li taqqanna isir għajta ta' ferħ, għajta ta' fidi, għajta ta' tama. Il-mulej qam tassew, alleluja. Aħna għad inqumu miegħu, alleluja. Nawguralkom minn qalbi lejt it-tajjeb. Il-mulej jagħtikom is-sliem tal-lejt tiegħu. Inselmilkom.